x'ngħidula fis-Salve Reġina. Slima għalik Sultana, Om tal-ħniena. Om tal-ħniena. Tama tama, slima għalik. Om tal-ħniena. Huwa wkoll titlu li l-Papa Franġisku ftit tal-jimilu fit-19 ta' Ġunju li nżiduh fil-litanija Lawretana, fil-litanija li aħna ngħidu wara r-Rużarju. U semma dawn iż-żewġ titli ispirati mis-Salve Reġina, Om tal-ħniena, Om it-tama u wkoll żied Faraġġ tal-migranti. Dawn it-tliet titli huma titli eżies, huma titli attwali mhux biss għad-dinja imma wkoll għall-pajjiżna.